Merħba għal-Dotiju. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa lejn ir-rapport li l-Europarlamentari Maltija Roberta Metzola ħejjed flimkien mal-Europarlamentari Taljana mill-grupp tal-Alleanza Progressiva tas-Soċjalisti u Demokratiċi Kaxetu Kienġe dwar l-azzjoni li jeħtieġ tieħu l-Unjoni Ewropea quddiem il-kobba mħabbla tal-immigrazzjoni. Dan ir-rapport ħadinna madwar 8 xhur biex niktbuh, ħdimna mal kull partit politiku fil-Parlament Ewropew, jiena u Ħabib u l-kollega tiegħi issa saret Ħabiba Taljana mill-grupp tas-Soċjalisti Cecil Kienge. Il-punti aħna qsamnihom billi rajna x'inhuma l-ikbar problemi li għandna fis-settur tal-immigrazzjoni. Ħarisna lejn dak li rridu nagħmlu issa, lejn dak li rridu nagħmlu in the medium term u dak li rridu nagħmlu in the long term. Dr. Metzola saħħet li wieħed mill-prinċipji li minnu rridu nibdew huwa s-solidarjetà. Huwa wieħed mill-prinċipji l-aktar fundamentali li nkisbu fit-trattati tal-Unjoni Ewropea. It-tieni prinċipju li jissemma fir-rapport huwa r-rilokazzjoni li juri s-solidarjetà bejn il-pajjiżi membri fil-prattika, billi qed jintalbu jieħdu uħud mill-immigranti li jidħlu fil-pajjiżi l-aktar milquta biex jittaffaq il-piż minn fuq il-pajjiż partikolari. Argumentat li dan huwa prinċipju importanti ħafna, speċjalment għal pajjiż bħal Malta fejn ma jfissirx li għax pajjiż jinsab fil-periferija tal-Ewropa irrid jieħu r-responsabilità kollha hu tal-immigranti li jaslu. Dan il-punt tqanqal mill-awtoritajiet tal-Iżvezja, speċjalment fl-aħħar jiem bil-Gvern Żvediż jinsisti li hemm bżonn sistema fejn l-Unjoni Ewropea tqassam ir-refuġjati fil-pajjiżi li jfilħu dan il-piż. Huwa mifhum li fl-aħħar sena fl-Iżvezja 163,000 immigrant applikaw għall-kien, l-ogħla rata ras għal ras fl-Ewropa. Minn dawn ġew aċċettati l-applikazzjonijiet għall-kien fl-Iżvezja ta' 58,800 applikant. Punti ewlenin oħrajn fir-rapport imsejjaħ Metzola Kienġe jinkludu s-sistema Schengen li permezz tagħha ċ-ċittadini jivvjaġġaw bla xkil bejn pajjiż u ieħor, kif ukoll it-tisħiħ tal-fruntieri kif nistgħu ngħinu l-pajjiżi ta' oriġini minn fejn jitilqu l-immigranti u r-ritorn effettiv għal min mhuwiex eliġibbli għalkemm jew biex ikun trasferit f'pajjiż ieħor tal-Unjoni. L-Europarlamentari Maltija spjegat li r-rapport tħejja fl-isfond tal-kritika li l-Unjoni Ewropea ila bosta snin tiddiskuti, tiddibatti, tippjana u toħroġ rapporti u riżoluzzjonijiet iżda ftit li xejn azzjoni li tħalli effett. Jiena inħossni ottimista li llum dan ir-rapport li ser iħejji l-viżjoni tal-Parlament Ewropew dwar x'għandna nagħmlu llum, x'għandna nagħmlu għada u x'għandna nagħmlu s-sena d-dieħla ser jiġu implementati f'deċiżjonijiet effettivi. Ħafna mill-punti suġġeriti fir-rapport mistennija jiddaħlu fil-prospett għal liġi ġdida li se tressaq il-Kummissjoni Ewropea. Dan ir-rapport għandu saħħa politika li lista li għandu lista ta' rakkomandazzjonijiet li aħna nixtiequ li naraw mill-Kummissjoni u mill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel jiem ta' din is-sena ma jidhirx li hemm sinjali li l-kriżi tal-immigrazzjoni fl-Ewropa se tmajna. Fjannar baqa' dejl l-influss ta' immigranti mill-fruntiera bejn it-Turkija u l-Greċja b'medja ta' 1000 immigrant kuljum. Uħud minnhom iżda ma jaslux fix-xtut tal-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar jiem 45 persuna mietu marqa fosthom 17 il tifel u tifla. L-ikbar sfida tal-Unjoni Ewropea li ma nistgħux nitkellmu iżjed dwar valuri komuni. Kull minnu Ewropew qed iħossu waħdu li m'għandux sens ta' responsabilità maqsuma bejn il-pajjiżi membri. Illum kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea għandu l-għajnuna u għandu bżonn l-għajnuna tal-pajjiżi l-oħra. Iżda x'qed naraw? Qed naraw argumenti minn politiċi li jgħidulna ejjew nerġgħu indaħlu il-border controls. Ejjew naraw x'qed tkun l-impatt fuq iċ-ċittadini tagħna li kull fejn wara li tant iġlidna biex neħħu dawk il-kontrolli qed nerġgħu niġu fis-sitwazzjoni qabel ma tħallna fiż-żona Schengen. Waqt li nittamaw li dan ir-rapport jgħin biex l-Ewropa tindirizza l-akbar sfida li qed taffaċċja bħalissa u li mistennija tkompli taffaċċja fi xhur u possibilment is-snin li ġejjin, dak kollox għal din il-ġimgħa. Infakkarkom iżuru l-paġna tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta għal aktar aħbarijiet u żviluppi dwar dak li qed jiġi diskuss fi Brussell jew Strasburgu li fl-aħħar mill-aħħar jaffettwa lilek ukoll.